Tħabbar pakkett ta' miżuri li se jkomplu jsaħħu il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Fost l-aktar li tispikka hemm miżura għal missirijiet il-ġodda li mit-tnejn ta' Wissu li ġej se jkollhom 10 tiem lif imħallsa b'mod sħiħ biex qattawhom ma' wliedhom. Bħalissa fil-privat dan il-lif huwa ta' ġurnata jew tnejn, fil-waqt li dawk li jaħdmu mas-servizz pubbliku għandhom 5 siem lif. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU. Fil-waqt li spjega li dawn il-miżuri qed jitlu hekk kif qed tidħol fis-seħħ id-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata u spjega li min jaħdem mal-privat se jgawdi minn sa massimu ta' 9 tiem addizzjonali tal-lif ta' paternità, fil-waqt li dawk li jaħdmu fis-servizz pubbliku se jgawdu minn 5 tiem ġodda. B'dan il-pakkett ta' miżuri ser inkunu qed insaħħu id-drittijiet tal-ħaddiema fil-waqt li nintroduċu wkoll benefiċċji ġodda għall ġenituri u għall ħaddiema. Fosthom kif smajtu il-paternity leave li issa ħajitla għal 10 tiem biħlas. Miżura oħra li se tiddaħħal hija li kull ġenitur se jkun intitolat għal 4 xhur leave li xarejn minnhom ikunu mħallsa skont il-National Parental Leave Rate u xarejn l-oħra li mhux imħallsa ikunu jistgħu jiġu trasferiti bejn ġenitur u ieħor. Dritt ġdid li sa issa ma kienx parti mill-liġi Maltija tax-xogħol huwa li l-ħaddiema kollha se jkunu intitolati għal 5 tiem leave mingħajr ħlas fis-sena biex f'każ ta' bżonn ikunu jistgħu jieħdu ħsieb lil xi ħadd li jkun fl-istess dar u li jkun marit. Il-ġenituri li jaħdmu se jkollhom id-dritt li sakemm it-tfal ikollhom 8 snin jitolbu arranġamenti ta' xogħol flessibbli biex ikunu jistgħu jindukrawhom. NDLU spjega li l-finanzjament ta' dawn il-miżuri se jsir totalment mill-Gvern għall-ewwel sena u nofs sal-aħħar tal-2023. Mill-bidu tal-2024 il-Gvern jibqa' jġorr l-ispiża relatata mal-ħaddiema tiegħu u l-privat jidħol għas-sehem tiegħu billi l-ispejjeż marbuta ma' dan il-lif jiġu koperti mill-Maternity Leave Trust Fund. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal ukoll li din kienet wiegħda elettorali oħra tal-Partit Laburista biex il-kwalità tal-ħajja tal-familji tkompli titjieb. Din hija wiegħda elettorali oħra propju laqas ġimgħa biss wara li għaddew il-mitjum li ħankunu qegħdin inwettqu wkoll biex fl-aħħar mill-aħħar noħolqu kwalità ta' ħajja aħjar, noħolqu bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata. Intant f'kumment fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, il-Prim Ministru rimarka kif għaddej b'saħħtu x-xogħol fuq it-twettiq tal-manifest elettorali e kif tħabbar il-mod kif se jiġu implementati numru ta' inizjattivi marbuta mal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familji. Huwa qal li għal darb'oħra l-Gvern qed jagħti sehem importanti mhux biss fit-tfassil u l-implementazzjoni tal-liġijiet iżda wkoll fit-tħaddim tagħhom. Dan jagħmlu għax il-kwalità tal-ħajja tal-familji tibqa' ċentrali fil-ħidma tal-Gvern.